8 ta' Lulju, Santa Marija Ermillina ta' Ġesu u 6 sħaba martri taċ-Ċina ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 1900. Marija Ermillina ta' Ġesu kienet is-superjura ta' dan il-grupp ta' sorjiet. Imwielda f'familja fqira, il-ġenituri tagħha ma femux il-vokazzjoni reliġjuża tagħha u bdiet tgħallem lil xi studenti biex tkun tista' taqla xi flus u jkollha l-indipendenza. Fl-aħħar, fis-sena 1894 iħallit id-dar u bdiet lesti biex tidħol mal-Franġiskani Missjonarji ta' Marija Vann fi Franza. Monija personalità ħelwa u mimlija mħabba, Marija Ermillina bniet relazzjoni tajba fost ħuta is-sorjiet u aktar tard ma' dawk li kienet taħdem magħhom. Meta kienet imsejħa għal missjoni fiċ-Ċina minn Marija tal-Passjoni, fundatriċi u superjura ġenerali tal-komunità tagħha, Marija Ermillina kitbet: Mingħajr eżitazzjoni natik ir-risposta tiegħi, Iva, jiena dħalt l-istitut b'xewqa kbira u b'konvinzjoni biex immur, jien nistenna dan il-mument, lesta biex nitlaq fejn l-ubbidjenza issejjaħli mingħajr distinzjoni ta' pajjiżi jew xogħlijiet. Is-sitt sorjiet li marru magħha kienu Marija Adolfi, Olandiża, Marija Chiara, Taljana, Marija tal-Paċi, Taljana, Marija Amendain, Belġjana, Mary of St. Just, Franċiża, u Mary of St. Natalie, imwielda bel-Qalaj intern. Marija Emildina flimkien mas-sorjiet tagħha kienu stazzjonati f'Taiyanfur iċ-Ċina. Dawn kienu jieħdu ħsieb lin-nisa, lill-orfni, lill-morda u liż-żgħażagħ b'imħabba kbira. Is-7 Franġiskani Missjonarji ta' Marija kienu ilhom fiċ-Ċina aktar minn sena meta ġew mitfuwajn il-ħabs u mogħtija il-mewt fid-9 ta' Lulju tas-sena 1900. Kienet il-Boxer Revolution. Xi ħadd li kien f'dan il-ħabs u kien baqa' ħaj qal li huma marru għall-mewt ikantaw Te Deum Laudamus lilek o Alla nfaħru u ma ġew ikkanonizzati fl-ewwel ta' Ottubru tas-sena 2000 mill-Papa San Giovanni Paolo II. Is-sorjiet Franġiskani Missjonarji ta' Marija huma preżenti wkoll f'Malta. Il-Missjonarji Franġiskani ta' Marija daħlu Malta fl-1911 matul il-persekuzzjoni fil-Portugal skont ix-xewqa tal-Kardinal Ferrata. L-ewwel dar tagħhom kienet is-seminarju qadim fl-Imdina. Wara 6 xhur billi s-seminarju kien imwiegħed lil kongregazzjoni oħra li ġiet eżiljata mill-Arġerija marru Villa Bologna li kienet tappartieni lil Lord Strickland li kien fl-Awstralja u baqa' hemm 7 snin. Meta Lord Strickland ġie lura Malta, l-FMM marru f'Birkirkara faċċata tal-oratorju għal sentej u fl-aħħar fl-1920 huma stabilew ruħhom f'Ħalbalzan fejn għadhom hemm sallum. Il-Missjonarji Franġiskani ta' Marija jammontaw għal 6,966 soru ta' 80 nazzjonalità mifruxa fi 800 dar u f'76 pajjiż madwar id-dinja fil-5 kontinenti. Il-Missjonarji Franġiskani ta' Marija għandhom kull xorta ta' ministeri, l-edukazzjoni ta' tfal kif ukoll tal-adulti, xogħol soċjali, infermiera, ħidma ma' nies bi bżonnijiet speċjali u oħrajn. M'għandhomx priorità għal kwalunkwe xogħol ħlief li jmorru fejn il-Knisja teħtieġhom, speċjalment fost il-foqra. Il-kariżma tagħhom hija l-offerta fl-imħabba tal-ħajja tagħhom għall-Knisja u għad-dinja, kontemplazzjoni tal-Ewkaristija fl-adorazzjoni, missjonijiet
fejn iħabbru s-saltna ta' Alla, imħabba bħal ta' Marija u spirtu Franġiskan. Id-dinamiżmu ta' din il-kariżma huwa sostnut mill-isforz ta' kuljum li kull waħda minnhom tagħmel biex tgħix dan l-ideal flimkien ma' ħajja ta' talb mod speċjali quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Kontemplazzjoni tal-Ewkaristija permezz ta' adorazzjoni. F'Malta ħafna mis-sorijiet li għandna huma anzjani, filwaqt li dawk iżgħar huma involuti f'diversi appostolati fid-djoċesi. Dawk li mhumiex attivi wisq jiddedikaw ħafna mill-ħin tagħhom għat-talb u l-adorazzjoni Ewkaristika. Santa Marija tal-Passjoni kienet tgħid: Ġesu fl-Ewkaristija huwa ċ-ċentru tal-ħajja tagħna u l-kostituzzjoni tagħna ikomplu il-parteċipazzjoni tagħna fid-tbatija ta' Kristu imtawwal fl-adorazzjoni Ewkaristika tinfirex mal-ħajja sħiħa tagħna b'ratt ta' ħajr, offerta u interċessjoni. U tkompli: Ġesu fl-Ewkaristija huwa l-akbar missjoni tal-Istitut. Ir-reliġjuża tfittxu fl-Ewkaristija fil-ħin liberu kollu tagħha u bħal Ester hija tidħol għall-Knisja u għall-Irwieħ. Dawn huma s-siġil tal-vokazzjoni tagħhom, l-adorazzjoni ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Dan huwa dak li jwedu fil-profezzjoni perpetwa li jiddedikaw lilhom infushom għall-adorazzjoni ta' Ġesu fl-Ewkaristija u li joffru ħajjithom għall-Knisja u għas-salvazzjoni tad-dinja. U int, kemm tagħti importanza lil ħin lin-nisrani u msejjaħ li jgħaddi qrib Ġesu fl-Ewkaristija u toffri ruħek għal ġid tal-Knisja u għas-salvazzjoni tal-erwieħ fid-dinja? Talba. Mulej, Santa Marija Ermillina u sħaba laqgħu bil-qalb is-sejħa tiegħek biex jaqdu l-missjoni tagħhom għalik fiċ-Ċina u hemmhekk mietu martri b'kant ta' tifħir lejk fuq fomhom. Għatina li għat-talb tagħhom aħna naqdu r-rwol tagħna fil-Knisja illum b'ġenerożità, b'impenn nisrani u b'kuraġġ quddiem kull ostaklu li naffaċċjaw. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.